X'trasport tużaw fil-għodu x'tassu l-università? Karozza jew tal-linja? Jina tal-linja. Tal-linja, timxijaw. Kemm dum biex tasal fil-għodu? Forsi 45 minutes. 45 minutes. Ġek. Qed tissib ħafna traffiku? Ikun hemm traffiku ovvjament fil-għodu. Minna x-xar, sawnek. Jina minn għawdex, sawret titlaq daqra kbiri. U ġiri jindu aktar minn sija u kwart, bada suppostawna fi 3 kwarti. Sija? Minn fejn? Mill-Mosta. Pembroke. So, 20 minutes. 50 minutes. U minn fejn? Tattard. 20 minutes from Madlena. Transport Malta, insomma, u minnħal ormi, personalment. Eżempju, għal-lessin ta' disa, forsi dum 3 kwarti ġej. Ikun hemm ħafna trafik għal-ormi fil-għodu? Iva. Jina mix-xajra, għal-lessin ta' disa nitla fis-7:30 u ikun ħafna trafik, raħal ġdid, ħazzabbar. Minħa zebbuċ, nqum fis-6 nitlaq nipprovaw. U tiġi fil-ħin tal-linja? Mhux dejjem, skont l-aptit. Għax ġieli ġu f'daqqa, tifhem? Fil-fgura. U kemm id-dum tiela? Illi ma wasalx għal-lekċer fil-fatt. Għax tlaqt mid-dar fis-7 u ma wasalx ta' 8 u għamil 3 kwarti bombi. U ma wasalx. Wasaltaw fil-9 Ġifir tal-linja ma ġiġ fil-ħin fil-għodu? Eżatt. Bil-karozza niġin. Jina mill-belt nħu 20 minuta ħel naqalim sejda, bat ma clear sawib. U sib ħafna trafik? Len sejb naqrija. Il-msejda naħat tal-lajt sissa tisiru xi roadworks u koll u qed insib naqa trafikija. Len sib ħafna. Sib ħafna, kemm id-dum ġej fil-għodu? Jisu xi sija u Eżempju, jekk tibda fil-lessin ta' 8. Għandek titlaq ma tasab escort. Xi trasport tużaw fil-għodu? Karozza. U kemm id-dum ġejja? Minn fejn? Kwarta, ma nipparki għandhom sija. U minn fejn tiġi? Pembroke. Okay. U intom? Karozza u koll. U minn fejn? Naħattart. U kemm id-dum? Istessinijiet kwarta. Għana uċin għodu għonek ġoflet nsida u nġu bil-mixi. Ġili ġejt minn għawdex għall-università? Jew dejjem? Dejjem naħsbu qabel. Minn xejn titlaq? Jekk nibdew it-snejn nġu mill-ħat flasġija.